Mhux l-ewwel darba li waqt xi taħdita, waqt xi eżerċizzi, waqt xi omelija, nisimgħu is-saċerdot jew xi ħadd ieħor juża l-kelma rikonċiljazzjoni. U hemm min jgħidli imma dil-kelma li tużaw fil-Knisja x'inhi dil-kelma twila, x'inhi rikonċiljazzjoni. Tinħass kelma forsi ikkomplikata jew kelma li ma nużawix kuljum meta nkunu madwar il-mejda tal-ikel. Rikonċiljazzjoni tfisser li jiena narġa' nagħmel ħbieb ma' xi ħadd ieħor. Anke jekk jiena forsi ġġieliet ma' xi ħadd fil-familja, xi ħadd fil-post tax-xogħol, xi ħadd mill-ġirien u jiena niddeċiedi li dak li ġara ngħidlu daqshekk u nipprova nagħmel ħbieb mill-ġdid ma' dak li jkun. Dik tissejjaħ rikonċiljazzjoni. Qed niġi rikonċiljat mill-ġdid ma' dak li jkun. Imma l-iktar rikonċiljazzjoni importanti fil-ħajja tan-nisrani hija r-rikonċiljazzjoni ma' Alla. U Alla li jagħtina il-grazzja, id-don li nersqu leh, filwaqt li aħna narfu l-iżbal tagħna, nindmu minnu, nindmu mid-dnub tagħna, jisob bina ġifieri jiddispjaċina u nibdew it-triq tal-konverżjoni li twassalna għal rikonċiljazzjoni ma' Alla, ġifieri nissieħbu mill-ġdid ma' Alla, insiru ħbieb mill-ġdid ma' Alla. Din hija rikonċiljazzjoni. Ir-rikonċiljazzjoni mhix kelma li nużawha fir-randam biss, imma rikonċiljazzjoni hija kelma li nistgħu nużawha s-sena kollha għax kemm importanti li aħna nkunu ħbieb ma' Alla, paċi ma' nfusna, kif ukoll rikonċiljati ma' dawk ta' madwarna. Dan hu li għamel il-ħajja tagħna sabiħa, il-ħajja tagħna ħajja mimlija paċi u mħabba Alla li aħna nirċievu u għax hija don mingħand Alla inwasslu dan id-don tal-imħabba lill-oħrajn. Din hija l-vera rikonċiljazzjoni.